David Casa tenna l-appoġġ tiegħu lil Bernard Grech qabel jitpoġġa għal vot tal-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista. F'post fuq Facebook l-Europarlamentari Nazzjonalista stqar li Bernard Grech għandu jkun l-għażla naturali tal-Kunsilliera. Dan għalkemm Bernard Grech mexxa lill-Partit Nazzjonalista lejn l-ikbar telf elettorali fl-istorja ta' Malta sovrana. Is-sorsi ta' One News fid-Dar Ċentrali għalulna li David Casa intefa' wara Bernard Grech f'tentattiv li jitħabbeb ma' tmexxija attwali biex jingħata prominenza fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew sentejn oħra. David Casa kien indirizza rally tal-Partit Nazzjonalista fiż-Żurrieq qabel Bernard Grech. Grech innifsu ripetutament wera li huwa jappoġġja bi sħiħ il-politika ta' David Casa. Fid-diskors fir-rally Żurrieq f'kampanja elettorali, Casa kien tenna li Malta hija marida. Marda li għandu pajjiżna mhux se tkun faċli ħbieb tiegħi illi noħorġu minna din il-marda jekk jaqpa' il-Gvern tal-Partit Laburista fil-Gvern. F'post fuq Facebook David Casa stqar li ħassu fi dmir li jerġa' jtenni l-appoġġ tiegħu lil Bernard Grech. Stqar li ser ikun qed joffri l-għajnuna tiegħu lil kap Bernard Grech sabiex skontu jieħu d-deċiżjonijiet tal-ġid tal-partit. Bernard Grech diġà tax jifhem li fost dawn id-deċiżjonijiet potenzjalment hemm il-beħ tal-Gażini, il-beħ tad-Dar Ċentrali u l-eluq tal-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista. Ebda kap ma jrid jew ma jixtieq li jbieħ Kazin. L-ebda kap ma jixtieq li joħroġ mid-Dar Ċentrali. L-ebda kap ma jrid iċedi il-midja tagħna.